Dun George ma kienx dinem imlikket, anzi kien bnem ferrieħi li kien jieħu pjaċir bil-festi, speċjalment meta dan iresquna iktar lejn Alla. Ġaja Helwa tirrakkonta li darba Dun George mar il-Mużew tal-Virgu Alla Rieda. Dawn kellhom statwa ta' San Pietru li kienu għadhom kemm irrestawrawha u nserta li dakinhar kienu se jagħmlu festa għall-inaugurazzjoni tagħha. Dun George feraħ bil-okkażjoni u qalilhom jienu ġej il-Virgu ltqajt ma' ġuvni li tallabni nagħtih xi isem ta' qaddis biex iżommu bħala protettur tiegħu. Jien għedlu li l-apostli għandhom post speċjali fil-ġenna u ta' min iżomm xi ħadd minnhom bħala protettur. Għax ma tasirx il-San Pietru, il-kap tal-apostli. Dun George imbagħad kompla u allura x'ħin ġejt hawn u nsikom tagħmlu festa lil San Pietru. Raħ doppjament għax is-Sinjur Alla mis-sema rid jurina li dak il-ġuvni tajtu parir tajjeb. Dal-episodju jurina kemm Dun George ma kienx jemmen bil-kombinazzjonijiet imma kien jara li ta' Alla li taħdem fl-esperjenzi li ngħaddu minnhom. Ejjew nirriflettu fl-aħħar ta' kull ġurnata il-ħidma t'Alla dak kollu li nkunu għaddejna minnu matul dak il-jum.